Caritas Malta ddikjarat li taqbel mal-użu tal-kannabis bħala mediċina. Fil-jiem li għaddew, il-Parlament beda jiddiskuti abbozz ta' liġi li ressaq il-Gvern li se jagħmel legali l-użu ta' mediċina li ġejjin mill-kannabis. Fil-jiem li għaddew, il-Parlament beda jiddiskuti abbozz ta' liġi li ressaq il-Gvern li se jagħmel legali l-użu ta' mediċini li ġejjin mill-kannabis. F'rapport li ppubblikat it-tnejn, il-Caritas li la snin taħdem ma' persuni mirkuba mill-vizzju ta' droga laqed mod pożittiv il-fatt li l-Gvern firet id-diskussjoni dwar il-kannabis għall-użu mediċinali minn dak għall-użu rikreazzjonali. Fir-rapport tagħha, il-Caritas qalet li l-mediċini ġejjin mill-kannabis m'għandhomx jitqiesu bħala mediċini maġiċi u wissiet li l-pazjenti li m'għandhomx iwarbu l-mediċini l-oħra mogħtija mit-tobba għax jaħsbu li l-kannabis tkun is-soluzzjoni għal kollox. Caritas żiedet tgħid li la darba tibda l-produzzjoni ta' din il-mediċina f'Malta tissuġġerixxi li jkun hemm regolamenti stretti dwar il-prattiċi mħaddna minn dawn il-kumpaniji u saħqet li l-impjegati kollha li jiġu ngaġġati għandhom jgħaddu minn proċess rigorus. Dan sabiex pajjiżna ikun protett minn riski li bħal kull tip ta' mediċin oħra tista' ġġib magħha l-kannabis jekk tintuża b'mod ħażin. Fir-rapport tagħha, il-Caritas tikkwota dokumenti internazzjonali li juru evidenza konklusiva li l-kannabis hija effettiva trattament ta' mart kroniku fost l-adulti fit-trattament tal-kemoterapija u biex ittejjeb saħħeb pazjenti li jbatu mill-iskellorożi multipla. Fil-preżent f'Malta tintuża l-morfina li wkoll tista' tħalli effetti fosthom ta' dipendenza. F'diskors fil-Parlament fil-bidu ta' frar, il-Prim Ministru spjega li din il-liġi ma tippermettix li jinħadmu prodotti għall-użu rekreazzjonali iżda tagħti l-aċċessibilità li Malta tieħu l-opportunità li tipproduċi u tesporta din il-mediċina. Dr. Muscazzi jgħid ukoll li l-liġi se tgħin biex it-tobba jiktbu riċetti mediċinali ta' tqattir jew gams li fihom il-kannabis b'assigurazzjoni ta' standards internazzjonali.